Fil-katekesi tagħna llum eżisti nkomplu nirriflettu fuq litra apostolika li l-Beatu Giovanni Paolo II kien tagħna bl-isem fil-bidu tal-millenju ġdid, hekk kif qegħdin anke nirriflettu dwar il-bżonn tal-bidla tat-tiġdid fl-ispiritu li hemm bżonn fil-Knisja. F'dan il-mument eżistijej qegħdin naraw il-proposta ta' Giovanni Paolo II sabiex inxandru il-kelma ta' Alla. Rajna li Giovanni Paolo II għalinna li ismek fil-Knisja bżonn bidla jeħtieġ nibdew il-koll minn Ġesu Kristu. Irridu nerġgħu nibdew minn Ġesu. U rajna li dik tissir billi nimmeditaw il-Ġesu fil-Vanġelu. Imbagħad rajna l-mixja pass pass li sejħa tagħna fundamentalment il-Knisja tiġġedded jekk aħna nsiru qaddisin, u rajna il-mezzi li l-Knisja tatina li Ġesu tagħna biex insiru qaddisin. Allura tkellimna dwar il-bżonn tal-primat tal-grazzja fil-ħajja tagħna, it-talb fil-ħajja tagħna, is-sagrament tal-Ewkaristija u jum il-Ħadd, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Imbagħad bdejna naraw il-kelma tal-Alla li nitolbu bil-Bibbja, illum se naraw ix-xandier tal-kelma tal-Alla mal-mezzi li Giovanni Paolo II jagħtina f'din litra apostolika. Kif konna qegħdin nagħmlu ħanaqra dejjem biċċa minna u mbagħad nikkumenta. Ħanaqraw il-paragrafu 40. Giovanni Paolo II jikteb hekk: l-insostnu lil nfusna bil-kelma biex inkunu għaddejja tal-kelma fil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni għandha mingħajr dubju tkun priorità l-Knisja fiż-żernieq ta' millenju l-ġdid. Imqarf dawk l-artijiet li ġew evanġelizzati ħafna sekli ilu, ir-realtà tas-soċjetà nisranija li kienet imsejsa fuq il-valuri tal-Vanġelu fost id-djufijiet li dejjem ġarbet il-ħajja tal-bniedem, issa m'għadix iżjed. Illum bil-kuraġġ kollu jeħtieġ inħabtu wiċċna ma' sitwazzjoni li qiegħda ssir dejjem iżjed diversifikata u eżiġenti fil-kuntest tal-globalizzazzjoni li qiegħda ġġib magħha taħlit ġdid u inċert tal-ġnus u tal-kulturi. Matul il-medda ta' snin jiena dejjem tennejt is-sejħa tiegħi għal evanġelizzazzjoni ġdida. Se nerġa' nagħmel issa l-istess l-aktar biex nisħaq li jeħtieġ inqajmu mill-ġdid fina il-qawwa tal-ewwel żminijiet u nħallu timlina l-ħeġġa tal-predikazzjoni tal-Apostli wara qajt il-50. Jeħtieġ inkebsu mill-ġdid fina l-fjamma tal-konvinzjoni ta' Pawlu li stqar ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Hawnhekk eżistijej il-Papa Giovanni Paolo II qed jgħidilna affarijiet li huma ħafna ċari, ħafna ovvji, għal uħud minna, għal oħrajn forsi mhumiex. Waħda minnhom hija meta l-Papa qed jgħid li aħna qegħdin ngħixu fi żmien, f'sitwazzjoni, f'kultura fejn is-soċjetà nisranija, ħanuża il-kliem tal-Papa innifsu m'għadix iżjed. Anke aħna f'Malta eżisti, aħna għandna bżonn niftħu moħħna u niftħu għajnejna u niftħu qalbna għar-realtà kif inhi. Aħna ngħixu f'pajjiż mhux nisrani. Din nistgħu ndaħlu għalkoll kemm aħna f'moħħna. Aħna ngħixu f'Malta li mhijiex Kattolika, f'Malta li mhix nisranija, f'Malta li ma temminx f'Ġesu Kristu. Is-soċjetà tagħna by and large hekk jekk mhux bil-kliem bil-fatti. Aħna s-soċjetà tagħna fil-maġġoranza huma persuni li nqatgħu mill-Ewkaristija tal-Ħadd, inqatgħu mis-sagrament tal-ħar, inqatgħu mal-komunità nisranija u dan ma ngħidux b'ġudizzju b'kundanna. Però irridu ngħiduh biex aħna naffrontaw is-sitwazzjoni kif inhi. Għaliex jekk aħna nibqgħu naħsbu li aħna qegħdin ngħixu f'kuntest li kulħadd jemmen, f'kuntest li għax ħafna nies huma mamrin allura b'daqshekk suppost għandhom il-fidi, suppost għandhom il-valuri insara, suppost jirraġunaw kif irraġuna Ġesu Kristu, suppost jemnu fil-kelma tal-Alla, nkunu mqarqin. Għax mhijiex is-sitwazzjoni tal-lum. Ir-realtà mhijiex dik. Giovanni Paolo II għalilna din m'għadix iżjed. Giovanni Paolo qed jistedilna bil-kuraġġ kollu jeħtieġ inħabtu wiċċna ma' din is-sitwazzjoni. Mela Giovanni Paolo II nisma' mhux tirtiraw quddiem din is-sitwazzjoni. Però bil-kuraġġ kollu tridu tħabtu wiċċkom ma' din is-sitwazzjoni. Tħabtu wiċċkom ma' din is-sitwazzjoni. Li dejjem qed issir il-Papa iżjed diversifikata u eżiġenti fil-kuntest tal-globalizzazzjoni. X'qed jgħid biha?
Qed jgħid li mhux biss in-nies isma' llum m'għadhomx iżommu l-valuri ta' Ġesu, imma anke aħna f'dinja li qed issir dejjem iktar waħda qed ikollna anke taħlit ta' ġnus u ta' kulturi. Ejju naħdu għal pajjiżna. Pajjiżna għalkemm aħna Maltin, però għandna influwenza qawwija ta' persuni li mhumiex Maltin. U allura dan ifisser illi anke għandna realtajiet differenti, ta' reliġjonijiet differenti, ta' filosofiji differenti, ta' kulturi differenti, ta' stili ta' ħajja differenti. Il-soċjetà tagħna Maltija mhix magħluqa f'bozza. Hija esposta u hija influenzata mill-kultura Ewropea, mill-kultura Afrikana, mill-kultura Amerikana. Aħna influenzati minn tant kulturi differenti. U allura nsibu li anke fostna fil-kultura tagħna nittieħdu minn elementi li jistgħu jkunu mhux ħanejt pożittivi u negattivi, għax ħanara kollox mill-lenti ta' Ġesu tal-Vanġelu. Nistgħu nittieħdu minn elementi li jistgħu jkunu evanġeliċi u jistgħu jkunu elementi li huma kontra l-Vanġelu. Allura aħna eżistijej irridu niffiltraw sew din is-sitwazzjoni. Il-Papa qed jgħidilna isma' quddiem di realtà li saret diffiċli x'hemm bżonn. Isimgħu il-kelma sabiħa tal-Papa Giovanni Paolo II. Ser nerġa' nagħmel l-istess issa l-aktar biex nisħaq li jeħtieġ inqajmu mill-ġdid fina il-qawwa tal-ewwel żminijiet u nħallu timlina il-ħeġġa tal-predikazzjoni tal-Apostli wara lejt il-50. Il-Papa tgħidilna jeħtieġ imorru għall-ewwel żminijiet tal-Knisja. Jeħtieġ imorru għall-Knisja tal-Atti tal-Apostli. Jeħtieġ imorru għall-Knisja tal-bidu u niskopru mill-qawwa din il-qawwa li kellha l-Knisja tal-bidu. Il-Knisja fil-bidu li kellha tħabbat ma' kulturi differenti, ma' filosofiji differenti, reliġjoni differenti, ma' immexxija mill-qawwa tal-Ispirtu Santu ma' beżax illi taffronta din ir-realtà. Imbagħad jikkwotanna l San Pawlu il-3 Korintin kapitlu 9 vers 16 Pawlu jgħid ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. U aħna dinna nħossu hekk fil-qalb tagħna. Jew aħna komdi plaġdi. Ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Meta Ġesu jbaqbaq fik, meta mill-qawwa tal-Ispirtu li ħadem fik, mhux tikkundanna n-nies, tikkundanna lilek innifsek jekk ma xandarx il-Vanġelu. Pawlu ma jgħidx ħażin għan-nies jekk ma jisimgħux il-Vanġelu, Pawlu jgħid ħażin għalija jekk ma nxandarx il-Vanġelu. U din hija kelma li aħna rridu narawha bis-serjetà eżistijej. Il-problema da fuqna għaliex. Għax aħna ġejja mogħtija l-missjoni, mhux id-dinja li ma temminx, id-dinja li ma temminx Ġesu lilna batna fiha. Batna fiha fid-dinja. Mhux li d-dinja bat Ġesu, il-mażulin tiegħu bathom fid-dinja bħalma l-missier bat lilu. Hekk għalinna. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. U kif Ġesu il-missier batu fid-dinja jibqa' jibat lilna fil-qalba tad-dinja bdil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħankomplu naqraw xi kompli jikteb Giovanni Paolo II f'dan id-dawl. Din il-ħeġġa ma tistax jonqos li tqanqal fil-Knisja sens ġdid ta' missjoni li ma jistax jitħalla lil xi gruppi ta' speċjalisti imma jeħtieġ qiegħed ir-responsabilità fuq il-membri kollha tal-poplu tal-Alla. Dawk li jkunu ltaqgħu ma' Kristu ma jistgħux iżommuh għalihom infushom, jeħtieġ ixandruh. Hemm bżonn ta' missjoni apostolika ġdida. Il-komunitajiet u gruppi nsara jgħixuha bħala impenn ta' kuljum. Imma dan jeħtieġ li jsir bir-rispett meħtieġ lejn id-diversi toroq tad-diversi ġnus u b'sensibilità l diversi kulturi fejn il-messaġġ nisrani jeħtieġ li jiġi mħawwel hekk li l-valuri ta' kull ġens ma jiġux miċċuda imma msoffija u nwassla għas-suħija tagħhom. L-ewwel ħaġa qed jgħid il-Papa hija din, dan is-sens ta' missjoni, knisja missjonarja. Mela meta llum nisimgħu l-kelma missjoni, ma rridux noqogħdu naħsbu aktar fl-Afrika jew l-Amerika Latina. Illum l-Ewropa Malta hija art missjonarja. Aħna missjonarji f'pajjiżna stess. Imma Giovanni Paolo tgħidilna isma' l-missjoni mhix għal xi grupp speċjalizzati fejn fien. L-evanġelizzazzjoni, li nevanġelizza li xandir il-Ġesu mhijiex tal-pregroup, mhijiex
ta' dak il-moviment, mhijiex ta' dik l-għaqda, hija tiegħi tal-Knisja, ta' kulħadd, ta' kull min hu mammet. Irid jerfa' fuq din ir-responsabilità li tagħna Ġesu, għax meta inti kif jgħid il-Papa tkun iltqajt ma' Kristu ma tistax iżommu għalik. Tistu tarblu dal ħanejt issa. Jekk f'qalbek m'għandikx ix-xewqa li tagħti l-Ġesu l-oħrajn, fil-verità int ma ltqajtx ma' Ġesu. Jekk m'għandikx ix-xewqa li tagħti l-Ġesu l-oħrajn, int ma ltqajtx ma' Ġesu. Tista' jillek mur tqer u titqarben u mammet u taqra l-kelma tal-Alla u ma nafx xiex, m'hemmx il-laqgħa personali mal-mulej. Jekk min jiltaqa' ma' Ġesu, l-Ispirtu Santu jwadbu l-barra biex jagħti l-Ġesu l-oħrajn. Il-bqija jista' jkun li qegħdin ningħalqu fis-spiritwalità tagħna, fit-talb tagħna, eċetera, però mhux illaqgħana fil-verità mal-mulej, laqgħana biss ma' nfusna mal-bżonnijiet tagħna quddiem Alla, max-xewqat tagħna, imma mhux mal-mulej Alla tagħna. Jekk m'għandikx ix-xewqa li twassal lil Ġesu l-oħrajn, il-probabilità kbira hi li int ma ltqajtx ma' Ġesu f'ħajtek. Għax min iltaqa' mal-mulej, il-Ġesu irid jaqsmu. Ma tistax idduq ħaġa tajba bħal Ġesu u tibqa' żomm għalik. Il-Papa jgħidilna hemm bżonn ta' missjoni apostolika ġdida lil komunitajiet u gruppi nsari xuha bħala impenn ta' kuljum. Mhux impenn ta' darba mhux impenn ta' xi outreach, mhux impenn ta' xi laqgħa darba fix-xahar, darba fil-ġimgħa, xi attività ta' evanġelizzazzjoni, missjonarji full time. Aħna kull mument Ġesu użah biex jiltaqa' man-nies fil-għodu, bil-lejl, fl-ofsinhar, għajjien, enerġetiku, individwalment mal-massa, kien evanġelizzatur kontinwu Ġesu. Rritu wassal is-saltna tal-missier. Kontinwament, kellu dan in-nar li xtaq qabdu fuq wiċċ l-art. U aħna sistier nkunu full-time evangelizers. Evangelizzaturi full-time, m'hemmx part-timers fit-Knisja, kulħadd full-time, impenn ta' kuljum. Imbagħad Ġwanni Pawlu qed jgħidilna li jisma' din l-evanġelizzazzjoni, din li nwasslu l-Ġesu, il-messaġġ ta' Ġesu, l-Vanġelu, irid jiltaqa' mal-kultura tal-bniedem tal-lum. Ġwanni Pawlu qed jgħid li l-kultura trid tiġi imsoffija għaliex? Għax mhux kull men fil-kultura huwa ħażin, aħna nemmnu il-Ispirtu Santu jaħdem kemm fil-Knisja, jiġifieri f'min jemmen, u anke f'min ma jemmenx. Fil-missjoni ta' evanġelizzazzjoni aħna maħniex waħedna, l-Ispirtu huwa magħna u l-Ispirtu huwa f'min irid jisma' il-kelma. Il-Knisja fil-bidu tagħha kellha l-esperjenza qawwija ta' Pietru u Kornelju. Pietru qed jitlob u l-Ispirtu jrieħ xi ħaġa, Kornelju bniedem li mhux Nisrani, l-Ispirtu permezz ta' Anġlu jurih biex jilqandu lil Pietru. Meta Pietru jiltaqa' ma' Kornelju, Pietru jippretka u l-Ispirtu Santu jinżel fuq Kornelju. U hemmhekk l-Ispirtu nnifsu wassal il-Knisja biex tinfetaħ għall-pagani. Għal dawk li ma kinux Lut. Atti kapitlu 11. Allura eżistijej, l-Ispirtu Santu ikun qed jaħdem diġà qabilna fil-kultura, anke jekk tkun maqtuha minn Ġesu, minn Knisja u minn Alla. L-Ispirtu jkun qed imexxi b'mod li laqqas il-bniedem stess ma jifhem kif l-Ispirtu jkun qed jipprepara triq. Jipprepara triq. Per eżempju, aħna nsibu anke f'pajjiżna, nsibu nies li huma maqtuwajn mill-Knisja però jħobbu l-volontarjat. Jħobbu jgħinu, jħobbu l-proxmu, jħobbu l-ambjent, jħobbu l-annimali, jħobbu l-ħolien, jħobbu l-ġustizza soċjali, jħobbu d-drittijiet tal-bniedem. Dawn huma kollha ħidmiet tal-Ispirtu fil-qalb tan-nies. Allura, kif qed jgħid Ġwanni Pawlu t-tieni, meta nxandru l-isu aħna rridu nsaffu l-kultura mhux minn dak li hu tajjeb fiha għax diġà huwa ħidma Alla, però minn dak li għadu mhuwiex mifdi f'Ġesu. L-element għad-dnub. U din qed tagħtina ħafna umiltà illi aħna rridu narfu li l-Ispirtu jaħdem qabilna u l-Ispirtu jaħdem ukoll anke f'min ma jemminx, anke f'min mhux mammet. L-Ispirtu Santu jaħdem f'kull bniedem u l-Ispirtu Santu jipprova jressaq kull bniedem lejn Ġesu. Però biex della qasseħ jiddependi kemm il-bniedem jiftaħ qalbu u kemm aħna l-insara nippritkaw il-Ġesu Kristu. Għaliex l-Ispirtu jaħdem ħaġa mal-Knisja mhux mingħajr il-Knisja, kif jgħid l-Apokalissi. L-Ispirtu l-Knisja jgħidu Maranatha, ejja mulej Ġesu. Ġwanni Pawlu t-tieni jkompli jikteb. Fit-tielet millenju l-Kristjaneżmu jeħtieġ li jagħti tweġiba tiegħu b'mod dejjem iżjed effettiv
għal dan il-bżonn ta' inkulturizzazzjoni. Il-Kristjaneżmu fil-waqt li jibqa' kollox fidila lih innifsu b'fedeltà soda x-xandir tal-Vanġelu u tradizzjoni ta' Knisja, għandu jirrifletti wkoll ċuħ differenti tal-kulturi u l-ġnus li fihom jiġi milquh u jagħmel l-eruq. F'din is-sena tal-ġublew aħna fraħna biżbuħija tal-wiġġ ta' Knisja. Forsi dan huwa biss il-bidu u fl-istess ħin abbozz u ġbija tal-ġejjin li l-Ispirtu talla qiegħed iħejja lina. Ġwien Pawlu tiniet isma' li aħna nevanġelizzaw waslu l-Ġesu ma jfissirx nagħmlu kulħadd l-istess. Il-Knisja waqt li tagħti fl-evanġelizzazzjoni, Knisja tirċievi wkoll. Hija tagħti l-Ġesu imma mingħand il-kultura tirċievi. Biex ngħidlek hija b'xi mod bħal Madonna. Il-Madonna li tirċievi lil Ġesu, però l-Madonna li tagħti mill-ġisem tagħha lil Ġesu wkoll. U Ġesu jitwieled bil-ħidma ta' Marija u tal-Ispirtu. Hekk isseħħ l-evanġelizzazzjoni, l-ħidma tal-Ispirtu, però anke l-Ispirtu jieħu minn dak li huwa tajjeb dik il-kultura li jkun ħejjeħu bħalma l-Ispirtu ħejja l-Marija biex tkun immakulata. U Ġesu hekk jitnissel bil-wiċċ tal-kultura. Jiġifieri eżistijej, il-Knisja m'għandix espressjoni waħda ta' mod kif ngħixu nsara, ta' ċelebrazzjoni tal-liturġija, ta' riti. Imma għandha wkoll li titgħallem mingħand il-kultura differenti. Fejn fin. Aħna l-Knisja fil-kantu fil-mużika tagħha l-istrument uffiċjali huwa l-organi u tippreferi kant Gregorjan, imma dan ma jeskludix li fil-liturġija tagħha l-Knisja ma tuħux elementi iktar żagħżugħa, aktar moderni biex tfaħħar l-Alla u biex tesprimi. Din narawha pereżempju fil-Word Day li jiċċelebra l-Papa, fejn ħafna mill-mużika, ħafna mill-ċelebrazzjoni tirrifletti l-kultura tal-lum u l-Knisja tadotta anke l-liturġija tagħha. Rajnieh meta l-Papa mar il-Brażil pereżempju. Ma rajniex ma smajniex il-kant nisimgħu fil-Vatikan pereżempju, imma kien iktar realtà żagħżugħa. Ċi aħna għandna bżonn li dak li hu tajjeb nitalmu kif noħduh fil-ħajja nisranija tagħna anke mid-dinja biex inkunu iktar intaċċ mal-bniedem tal-lum u biex il-Knisja tissebbaħ b'dan ukoll. Ġwani Pawlu tieni nkompli jikteb li n-nies jeħtieġ nippreżentawlhom lil Kristu bil-fiduċja. Ejjew inxandru l-messaġġ tal-Vanġelu l-adulti, familji, żgħażagħ, tfal mingħajr ma naħbulhom id-deċiżjonijiet radikali li jitlob minnhom iżda fil-waqt li nagħtu każ tal-tiġijiet ta' kull persuna fis-sensitività u l-lingwaġġ tagħha. Fuq l-eżempju ta' San Pawl isqar sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. San Pawl qed jagħmilha ħafna ċara. Jeħtieġ li aħna nwasslu l-Ġesu b'fiduċja ma nibżawx. U l-Ġesu nixnadruh il kulħadd, adulti, familji, żgħażagħ, tfal. U Ġwani Pawlu tgħidilna ma nistgħux naħbulhom id-deċiżjonijiet radikali li Ġesu jitlob minnhom. Jiġifieri ma nistgħux aħna fil-predikazzjoni tagħna, fil-evanġelizzazzjoni tagħna inwasslu l-Ġesu li hu pupazz tal-plastisin, pupu tagħmel bih li trid, iġġebbed fih kif trid inti. Le. Ġesu li qudiemu trid tieħu deċiżjonijiet radikali, dak li hu dnub, dak li hu ħażin. Però Ġwani Pawlu qed jgħidilna ħaġa ħafna importanti hawnhekk. Dan li nkunu radikali fli ngħidu kif li nitkellmu, Ġwani Pawlu tgħidilna fl-istess ħin irridu nagħtu każ tal-ħtiġijiet ta' kull persuna fis-sensitività u l-lingwaġġ tagħha. Fuq l-eżempju ta' San Pawl jistqar sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Jekk nagħmlu di translation għas-sitwazzjonijiet tagħna preżenti llum il-ġurnata fejn meta nxandru l-Vanġelu b'dimanz radikali, imma ġifieri nkunu sensittivi llum il-ġurnata, illum għandna ċerti issues u nixtieq li tifhmuni tajjeb mhux ħażin fl-qed ngħid. Il-waqt il-Knisja titixxandar il-verità kif inhi, però tkun sensittiva għal persuni minħabba l-istorja tagħhom. Kif qed jgħidilhom Ġwani Pawlu t-tieni. Ħana ftit eżempji fuq dan li qed ngħid. Pereżempju l-abort. Ċertament il-Knisja trid tkompli timxi, tippredka u tikkundanna l-abort. Però fl-istess ħin meta għandek il-persuna quddiemek, trid tifhem daqsxejn il-persuna minn ċerta biżgħat, ċerta sitwazzjonijiet, ċerta pressure illi forsi kienet fihom għamiet u minħabba dan wettqet dan id-dnub. U allura waqt li l-predikazzjoni tagħna tkun
il-verità ma nistgħux nifirduha mill-karità, mill-imħabba, li nifhmu n-nies is-sitwazzjoni tagħhom u x'wasluhom. ċertament l-ebda sitwazzjoni ma tiġġustifika d-dnub u l-ħażen qatt. Però li nikkundannaw il-ħażen biss, id-dnub biss, u ma neħtlux fis-sarbun tal-persuna u ma nagħmlux mixja tagħha fuq dik id-dbatija li kien hemm minn ġewwa, laqqas dak huwa tajjeb. Irridu nsibu mhux kompromessi għax ma nistgħux nikkompromettu il-tajjeb ngħidulu ħażin u ħażin ngħidulu tajjeb dik qatt. M'hemmx kompromessi f'dawn l-affarijiet. Irridu kompassjoni li waqt li nxandru l-verità ikkonna qalbna mal-persuni fid-dnub fid-djufija tagħhom. L-istess pereżempju għall-ixxju ta' divorzju. Il-Knisja qatt ma tista' tgħid li d-divorzju huwa tajjeb, qatt ma tista' tgħid li l-adulterju huwa tajjeb. U waqt li nibqgħu nxandru da il-Vanġelu ta' Ġesu li jitlob minna deċiżjonijiet radikali, fl-istess ħin ma nistgħux nagħlqu għajnejna għad-tbatija ta' persuni li waqgħu f'adulterju iddivorzjaw għas-sofru tant fi żwieġ tagħhom. Ħaġa li huma ma rridux, ħaġa li huma ma xtaqwix, ħaġa li kisrithom, kisret il-ġenituri tagħhom, kisret lil-uliedhom. Dawn huma tbatijiet veri. Dan xi tfisser illi li nagħtu każ il-ħtiġijiet ta' kull persuna fis-sensività u l-lingwaġġ tagħna, lura anke kif nitkellmu. Mhux naqbdu nitfu kulħadd f'qoffa waħda, bir-raġun ċerti nies jistgħu jħossuhom mweġġajn minnha bħala Knisja, bħala saċerdoti. Jekk aħna niġbdu kulħadd f'qoffa waħda, għax mhux kulħadd huwa qoffa waħda. Mhux kulħadd jiddivorzja għax huwa kiesaħ aw minnu vittma ta' ċerti sitwazzjonijiet. Allura waqt li l-Knisja ma tista' qatt tgħid li ħaġa ħażina ssir tajba, però ma nistgħux il-mod kif nitkellmu ma nirrikonoxxux tal-inqas, ma nsemmawx, ma nkunux vuċi anke l min qed ibati. U nipproponu lil Ġesu mhux biss li jikkundanna l-ħażen imma Ġesu li jfejjaq il-bniedem fid-tbatija tiegħu. L-istess sitwazzjoni li qed Ġwanni Pawlu t-tieni napplikawh ukoll għall-komunità tal-omosessuali illi il-mod kif il-Knisja twassal it-tagħlim tagħha, it-tagħlim fl-aħħar mill-aħħar mhuwiex tagħha huwa t-tagħlim tal-kelma tagħha huwa l-Vanġelu. Il-Knisja tagħmilha ċara huma kull qatt sesswali li huwa barra miż-żwieġ bejn raġel u mara li l-Knisja tikkundanna mhix kwistjoni omosessuali jew le. Allura meta anke nitkellmu fuq ċertu issues fejn tidħol il-komunità tal-omosessuali, waqt li Knisja x'għandha lit-tagħlim tal-Vanġelu u l-verità ma tista' qatt tinsa li qed nitkellmu minn persuni b'dinjità, persuni li jweġġaw il-mod kif ġieli nitkellmu, persuni li jkunu mistmati li jistgħu jkunu ippersegwitati minħabba l-orjentament sesswali tagħhom. Dbatija ta' ġenituri meta jiskopru li xi ħadd mill-familja jkun għaddej minn din ir-realtà fil-ħajja tiegħu. Jiġifieri ma tista' qatt il-mod tal-lingwaġġ tagħna ikun li offendi, li jweġġa'. Irridu jkunu sensittivi il-mod kif nitkellmu għaliex hemm persuni li hemm dan il-konflitt anke interjuri f'ċertu momenti li jista' jkun hemm din l-esperjenza ta' mħabba u noqogħdu attenti. Xi kultant issib nies li jitkellmu meta jitkellmu mill-omosessualità, isom l-omosessuali għax iridu ż-żina, iridu t-taħwit sesswali li mhijiex vera. Ma nistgħux naqbu nittimbraw persuni hekk. Hemm persuni u hemm persuni bħal hemm persuni li huma eterosessuali illi jridu ż-żina, jridu t-taħwit. Ma nistgħux npoġġu kulħadd f'qoffa waħda. Anka ġili idejat żbaljati, issa ixxju ta' abbużi ta' tfal ġili smajt min jorbota ma' ixxju ta' omosessualità li mi vera xejn. Riċerka turina li mhijiex hekk. Anka l-mod kif nitkellmu rid ikollna din is-sensitività sistej. Waqt li nerġa' ngħid, ma nistgħu qatt dak li huwa mus kont il-kelma talla aħna ngħidu li huwa tajjeb. U f'dan kollu aħna bħala Knisja irridu npoġġu l-bniedem mhux quddiem il-Knisja tafux, imma quddiem Ġesu. Quddiem Ġesu. Għaliex aħna għaddejja tal-mulej. Aħna maħniex il-mulej. Aħna għaddejja tas-Salvatur, maħniex is-Salvatur. Aħna rridu nintaġnu mal-persuni fid-diffikultajiet kollha tagħhom, nimxu magħhom u f'din il-mixja ta' maħabba nistgħu nipproponu l-verità, mhux bil-maqlub, nipproponu l-verità tal-Vanġelu mingħajr l-imħabba.
għax dak huwa l-ikbar divorzju li daħħalna fil-Knisja. Meta fridna ix-xandir tal-verità mill-imħabba. Meta ngħixu dan kif qed iħeġġiġna Ġwanni Pawlu T, nistgħu ngħidu ma' San Pawl qaf l-ewwel ittra tiegħu l-Korintin kapitlu 9 versin 20, sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd.